Ġieli smajna l-kelma inkarnazzjoni. Aktar smajnija jew waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa waqt xi talba li jkun qed jagħmel is-saċerdot, jew waqt xi omelija. Ġieli smajna l-kelma waqt xi taħdita li ssir il-Knisja jew x'imkien ieħor. Imma xi tfisser inkarnazzjoni? L-inkarnazzjoni tal-iben tal-Alla. L-inkarnazzjoni huwa il-fatt veru, il-verità kbira li l-iben ta' Alla, it-tieni persuna ta' Trinità li hu minn dejjem f'mument partikolari li nsejħulu l-milja ta' żmien sar bniedem fil-ġuf ta' Marija. Il-kelma inkarnazzjoni nistgħu nespanduha u tifhmuni malajr meta aħna nitolbu waqt l-Angelus u l-verb ta' Alla sar bniedem u għammar fostna. Din hija wkoll silta mill-Evanġelju skont San Ġwan mill-kapitlu 1 vers 14. Ġifier araw ftit Alla kemm iħobb il-bniedem, Alla li jrid isalva l-bniedem. X'għamel? Ma batinniex il xi ħadd ieħor, xi profeta jew xi għalliem bravu kemm huwa bravu, imma bat lill-Ibnu stess. U qal sa nagħmel. Alla jista' jagħmel kollox. Imma Alla fil-providenza u l-erf tiegħu qal immur jien stess. L-iben tiegħi, it-tieni persuna ta' Trinità li hu minn dejjem huwa etern, imma f'mument partikolari sar bniedem bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. U nitkellmu dwar it-tnissil tal-iben tal-Alla fil-ġuf ta' Marija bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. U għalhekk nitkellmu dwar it-twelid imbagħad tal-iben tal-Alla ġewwa Betlem li tweled tarbija bħalna u beda jikber, sar tfajja, sar żagħżugħ, kiber u sar raġel li mbagħad għex ħajja ta' ħaddiem għal snin twal imma mbagħad f'mument partikolari beda il-missjoni pubblika tiegħu biex allura jgħallem lin-nies, jagħmel il-mirakli u jurihom minnu biex imbagħad jasal għal dak li bagħtu l-missier. Dak li nsejħulu il-misteru tal-fidwa. Meta l-iben ta' Alla li sar bniedem bħalna bata, miet u qam minn bejn l-imwiet. Imma meta nitkellmu dwar inkarnazzjoni tajjeb niftakru li dil-kelma li tinħass forsi diffiċli, kelma mhux ta' kuljum, qegħdin nitkellmu dwar dil-verità kbira li kull nisrani huwa obbligat li jemmen. U niġbruha fi ftit kliem. U l-iben ta' Alla sar bniedem u għammar fostna. Ħafna minna meta jitolbu dal-kliem ibaxxu rashom iva. Għax dan huwa misteru li aħna msejħin nadurawh. Il-verb ta' Alla sar bniedem u għammar fostna. L-Immanuel, Alla magħna, Alla għalina, Alla għalik.